Bonġu lilek illi qiegħed issegwi dina il-videolog qed tiġi rikordjata ftit momenti biss wara tmiem Roma Inter, logħba li spiċċat fid-drota 2-2, logħba li nistgħu ngħidu hekk mission accomplished il għaliex din il-logħba iddeterminat il-kwalifikazzjoni fil-UEFA Champions League tal-istaġun li ġej għal daqstant nistgħu nieħdu naqra nifs dak l-aspett mhux li għax il-kwalifikazzjoni kienet skontata ta' massa li għandna l-matematika nistgħu ngħidu hekk nistgħu nserħu rasna li għal sena oħra se nerġgħu nkunu fl-Ewropa tal-kbar. Għaldaqstant, grazzi ragazzi mission accomplished u issa ejja ħalli nikkonċentraw biex forsi nagħmlu miraklu f'Awwissu u ħanej naqafaw nek, qed nirreferi għat-tazza UEFA. Rigward il-logħba kienet logħba tipika ta' Roma Inter, gows, spettaklu, ma kienx logħba li wieħed iddejjaq jara, biss ħadd pjaċir li rajt il-Devra jiskurja l-gowl tal-momentanju vantaġġ għandha buħra gow bir-ras, gow fejn l-Olandiż kompla juri li hu plejer b'saħħtu f'dawn it-tip ta' set pieces. Ħadgost koll rajt li Lukaku jidħol daħal tajjeb, skurja penalty wkoll, jiġifieri il-ħanżir nistgħu ngħidulu hekk qiegħed hemmhekk għaliex reġa' daħal. Biss id-domanda tmur fuq dak il-gow ta' Spinazzola fil-tmiem l-ewwel taqsima fejn ma nistax nifhem x'kien qed jara fuq il-VAR il-referi forsi minħabba l-fatt li l-logħba kienet qed intlab bil-lej, jew kien qed jara xi film ta' Colpo Grosso, jew kien qed jara xi film ta' Ċiċċolina li ddiżorjentaħ u ħalla dak il-gowl ta' Roma hemmhekk. Paċenzja kulħadd jaf kif l-istorja fl-Italja. X'nista' ngħid iżjed? Fuq il-logħba komplet ukoll tikkonferma anke meta wieħed jara l-starting 11 li qed ikun hemm id-domanda fuq Eriksen għax jien għalija Eriksen ma kellux jidħol fis-70 minuta ma kellu jibda llum xi ħaġa hemm biss ħejja ngħidu hekk. L-Inter bdejna dal-istaġun bit-tir li nikkwalifikaw komdi Champions League tas-sena d-dieħla l-Inter dan lan il-ħaqniħ u għaldaqstant permezz ta' din l-logħba issa forsi ksejdu li għatfa dal-erba' logħbiet. X'tixtieq minnhom dal-erba' logħbiet? Nixtieq nispiċċa l-menu t-tieni, jew it-tielet, ma naħseb li t-tielet nispiċċaw għax nemmen lill-Lazio s-samaj qegħdin fi free fall li se jikkwalifikaw għaċ-Champions League u nemmen ħad tkun meritata ma fl-opinjoni tiegħi naħseb illi għandna fejn nispiċċaw it-tieni jew it-tielet, ovvjament jiddependi l-burdata tal-Atalanta. Għalissa naqaf hawnhekk, għal iżjed kontenut ta' videologs inkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube, klik, iżjed tagħt il-lejla wkoll joħroġ il-videolog relatat mal-Grand Prix tal-Ungerija li kellna il-ħatwara nofsinhar, kontenut ġurnalistiku fuq Facebook, klik, Antonello Sports Vlog, l-isem tal-paġna tagħna, live gaming fuq Twitch, l-istess, channel Antonello Sports Vlog, klik, kif tagħmlu it-tliet affarijiet għamlu li xjaten tridu. Il-ġurnata tajba ħbib tiegħi.